Għall-ex Ministru George Pulicino l-esperti tal-Management Efficiency Unit mhuma xejn Ira Accountants. Waqt konferenza tal-aħbarijiet is-sibt filgħodu quddiem il-park tal-familja George Pulicino, Charlo Bonnici u Stephen Spiteri ħarbu għal kollox milli jwieġbu għal konklużjonijiet serji li ħarġu mir-rapport li sar minn esperti maħtura mill-Gvern dwar l-operat ta' dan il-park. L-esperti savejna fin mhumiex esperti tal-MU għax huma nies illi primarjament il-background tagħhom huwa fl-accounts. Mir-rapport tal-Management Efficiency Unit ħareġ li taħt l-amministrazzjoni preċedenti kien hemm management serju fit-tmexxija tal-park tal-familja, inklużi għad-direct orders li saru b'mod kapriċjuż. Il-park tal-familja tħalla mingħajr ċertifikazzjoni u policies dwar saħħa u sigurtà u ebda provvediment tan-nies bi bżonnijiet speċjali. Mhux biss il-park tal-familja nfetaħ u tħalla mingħajr pjan għall-immaniġjar, iżda ħareġ ċar ukoll li l-amministrazzjoni preċedenti poġġiet fil-ġemb kull offerta u proposta tal-Management Efficiency Unit. Għal-Partit Nazzjonalista, il-Gvern għala il-park ta' Witilajn bħala vendikazzjoni mar-residenti tan-naħa t'isfel ta' Malta. Skont George Pulicino, il-problema huwa Leo Brincat. Kwalunkwe skuża jaqla minn żniedu biex jipprova jiġġustifika l-inkompetenza tiegħu u ta' sħabu jmexxu sempliċi park. Fis-stqarrija l-Ministeru għall-Iżvilupp Sostenibbli Ambjent u Tibdil fil-Klima saħaq li l-kelliema tal-Oppożizzjoni ma qalux li l-Gvern għalaq temporanjament il-Park tal-Familja bħala prekawzjoni għall-familji. Dan wara li l-Gvern ġie ppreżentat bil-konklużjonijiet tar-rapport xjentifiku illi sar minn tim tekniku mmexxi mill-espert Dr. Edward Malija. George Pulicino, Charlo Bonnici u Stephen Spiteri għażlu li lanqas jgħidu li l-Gvern għamel l-arranġamenti meħtieġa mal-MEPA sabiex għall-ewwel darba kemm ilu miftuħ il-park tal-familja ikun hemm monitoraġġ fuq l-emissjonijiet fiż-żona tal-park u tal-impjant sabiex iħares is-saħħa tan-nies. Dan il-monitoraġġ għadu għaddej biex il-Gvern joffri serħan il-moħħ. Intant meta ftit tal-jemilu kien qed jieħu sehem f'attività politika f'Witilajn, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil naqas milli jikkundanna n-nuqqasijiet serji illi saru taħt l-amministrazzjoni preċedenti kemm fil-Park tal-Familja kif ukoll fil-Waste Serve. Il-Ministeru qal ukoll li jispikkaw l-arroganza u l-qerq politiku tal-Oppożizzjoni, kif ukoll l-iskiet tal-kap tal-Oppożizzjoni li jażel illi jaħsel idejh u jevita għal kollox milli jikkummenta dwar il-konklużjonijiet serji li joħorġu mir-rapport tal-Management Efficiency Unit dwar il-Park tal-Familja. L-istqarrija temmet tajt li l-Oppożizzjoni tinsab f'paniku akbar għaliex taf li diġà għaddej il-proċess sabiex dawn in-nuqqasijiet kollha li huma serji jiġu indirizzati mingħajr ebda tkaxkir ta' saqajn. U dan sabiex għall-ewwel darba mitwaqqif tiegħu il-Park tal-Familja jitħaddem b'mod sostenibbli.